Id-deputat Nazzjonalista u l-magħżula fost il-fazzjoni Busuttil biex tkun kap tal-Oppożizzjoni, Therese Comodini Cachia, qalet li f'dawn l-aħħar jiem il-grupp ta' warajja kontra Adrian Delia irnexxielu jagħti tama u teżisti għaqda bejniethom li ma kellhomx qabel. Il-tama illi rnexxilna f'dawn l-aħħar 4 jiem nagħtu lin-nies u anka il-kuraġġ li aħna bejnietna inaqqadna b'ċertu unità u għaqda illi ma kenniex għal diversi xhur dik qed tkompli tinkoraġġina u tagħtina ħafna iżjed ħerqa u ħeġġa biex inkomplu iva nindirizzaw din is-sitwazzjoni. Mal-Malta Today, Comodini Cachia qalet li ma taqbilx mad-deċiżjoni tal-President tar-Repubblika li ma jpoġġix lilha kap tal-Oppożizzjoni. Il-President ikkonferma li għat-tieni darba din il-ġimgħa Adrian Delia żgur li tilef il-fiduċja tal-maġġoranza assoluta tal-grupp parlamentari, ikkonferma illi jien ingawdi dik il-fiduċja tal-grupp parlamentari. Comodini Cachia qalet li l-passi li jmiss huma dawk li jridu jsiru fl-istrutturi tal-Partit u se tħalli l-għażliet kollha miftuħa. Dan f'tentattiv li ta' Busuttil jippruvaw issa jqaċċtu l-barra lil Delia minn kap tal-Partit Nazzjonalista u jieħdu r-riedni tal-Partit tal-Maduma.